Lanti Musicals kull narta ħamis fit 8.9, dejjem fuq wa. inaugurati żewġ proġetti ta' tisbih u s ġodda li se tkun tista' tgawdi minnha komunità tan-nadur bil investiment mill-gvern li qed kompli s-sarraf fi kwalità ta' ħajja familji Is-segretarju parlamentari għal gvern Lokali Elisin Zera Facivelli dawn dawn iż-żewġ proġetti huma eżempji ċarta kemm dan il-Gvern u kommess li wettaq jimplementa proġetti sostenibbli għal tal konsilli Lokali fil-qalba tal-komunitajiet Maltinu u Kompli t l-importanza l-konsillija fil-bżonnijiet tal lokalitajiet u rezidenti rispettivi taħħom biex jisarfu l-vondi neċessari f'dati li l fil-proġetti u li kompli t l kualitat tal-ħajja rezidenti fil-waqt li għol l-valur ekonomiku u turistiku tal-lokalità. Dawn il-proġetti fin nadur u ma' eżempju ċar ta' kif il-gvern ikun taspalla għal-konsilli lokali għalix jemmen fil-potenzjal tal-konsilli lokali. l-konsilli lokali tan-Nadur biex ikompli il-ħolm tal-residenti japplika għal-skemi u fondi addizjonali li hemm provduti għal-Kunsili lokali sabiex iva il-residenti jkollhom il-ħolm li jisiru r-realta. L-investiment fil-spazzi miftuħ ta' muxa ta' Sanġuan inkluda trasformazzjoni ta' bankina tal konkos għal-spazzi l-kreativ pavimentar ġdijt u aċċessibbli. Fil-waqt li ġitin salati sistema ta' dawl ġdijt, ġo salati bankijiet ġodda u n-torotti pjanti ġodda. Ta' il-proġett kif finanzjat minn fondi tal konsilli Lokali u mill konsilli Reġjonali ta' Il-proġetta tisbija fil-pazzetta ta' prit Martin Kamilleri għet jisil b-finanzjament mid-divizjoni ta' għvenn lokali, pala partim l-skema l-finanzjament tal-proġetti kapitali, komunitajiet u għakta' b-saħjitum. se s-sar jisil il-paventa' ġdijt, sejtuħallu banki ġodda għadċessibli għal-kulħat, u s il bidda sistema ta' dawl li rispetta l ambjent tal-madwar fost uħrajn. Il-sindku ta' nadur Edward t-sajt għalli ta' għan proġetti u maturieta kjem dan il-Konsil għet juzal fondi favur ir rezidenti u l-lokalita'. Proġetta tisbieħ f'din il-pjazzetta propju għara l-Knisja b'investiment ta' aktar minn 100.000 euro minn skema propju ta' dipartiment tal-Konsilli Lokali li minnom seri għawdi il-resident propju fil alba ta' ċentru fondi li se jiġu dedikati propju għal-tisbieħ eh, sostanzjali f'din il-pjazzetta.